Antonello bene nsemilkom u jagħtikom merħba għall-episodju numru 138 mis-sensiela Botta u Risposta. Nistednukom biex għal dina s-sija u kwart li ġejja tibqgħu magħna li għandna programm ieħor mimli da' sbajda diġà qegħdin taraw l-ewwel pakkett ta' mistednin illum se nkunu qegħdin niddiskutu fl-ewwel parti tal-programm il-BOV Kampjonat Nazzjonali Amatorjali wieħed illi intemm il-bieraħ dak fejn tidħol ix-xena tal-futbol lokali u mbagħad fit-tieni parti tal-programm ser nkunu qegħdin niddiskutu il-partitissima tal-bieraħ bejn Manchester United u Liverpool illi kellna minn dak li jidħol il-Premier League Ingliż. Ukoll matul il-programm ser nkunu qegħdin naġġornawkom dwar il-logħba Roma Fiorentina, għandna wkoll aġġornamenti li ġejjin mill-backstage ħanejdu hekk mill-tim tal-production tagħna, Roma diġà għandhom vantaġġ ta' 2 gols fuq Fiorentina f'dik li hija logħba kruċjali anki fejn tidħol is-Serje A. Mela, nibdew minnu fih il-programm, nfakkarkom ukoll li intom ukoll tistgħu tingħaqdu magħna f'din id-diskussjoni billi tagħmlu tħallu l-kummenti tagħkom fuq dak kollu qed jiġi diskuss waqt il-programm tal-lejla fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa ma' din ix-xandira. Joseph, insellimlek l-ewwel ħaġa. Nitolbok tixel il-mikrofonu. Nsellimlek Antonello, nsellem il-mistednin tagħna, grazzi tal-li sabu l-ħin magħna u nsellem il-komunità jarana. Tajjeb ħafna. Mela, llum bi pjaċir għandna magħna rappreżentanti mit-tliet timijiet li spiċċaw fl-ewwel 3 postijiet tal-BOV National Amateur League One. Għandna fin-naħa ta' fuq is-segretarju taċ-Champions għat-tard, Ertin Karwana, u mbagħad fin-naħa t'isfel tal-iskrin għandna lit-tim manager ta' Ormi, Jurgen Mifsud, u l-assistent segretarju tat-tim ieħor li ġie promoss mal-BOV Challenge League tal-istaġun li ġej, Victoria Hotspurs, l-assistent segretarju Aldrin Kassar. Mela, qabel ma nibdew id-diskussjoni, naraw naqra x'kienet il-klassifika finali bl-għajnuna wkoll tal-grafika għat-tard b'63 punt, Victoria Hotspurs 54, Ormi 52, Lee Athletic 49, Imqabba 48, San Juan 33, Sengli Athletic 31, Melliħa Rendi 30, Pembroke Atleta u Xajra Tornadoes 28, Kirkop United 25, Zejtun Corinthians 22, Luqa St. Andrews 21. Bħala verdetti, għat-tard u Victoria Hotspurs ġew promossi għal BOV Challenge League tal-istaġun li ġej, Kirkop United, Zejtun Corinthians u Luqa St. Andrews ġew relegati għal kampjonat nazzjonali amatorjali 2 biss jonqos decider bej Pembroke Atleta u Xajra Tornadoes biex naraw min se jkun ir-raba' tim li ser ikollu jħalli din id-diviżjoni fit-tmiem staġun li anke konna qegħdin nitkellmu aħna u nibdew ra wieħed mill-iktar kampjonati bilanċjati fejn tidħol ħansejħulu hekk it-tielet saf tal-futbol lokali. Joseph, naħseb illi kellna kampjonat mill-iktar interessanti, ħanħuna opinjoni ġenerali anke fuq dak li kont qed tara inti fejn jidħol dan il-kampjonat. Mela Antonello, ħanibda il-programm għalik fuq nota pożittiva, għalija fuq nota negattiva ħafna. Però nifraħ l-interisti kollha illi l-bieraħ saru champions tal-Italja. Nifraħ ukoll l-isħab interisti Maltin kollha kemm huma. Grazzi, ovvjament ħanwaqfek sekonda fuq is-serje ser ikollna programm apposta se jkun l-aħħar programm tal-istaġun fil-25 ta' Mejju mbagħad nagħmlu season review hemmhekk. Lura s-suġġett. Le, mela, ifhimni kif qed tajjeb inti naħseb illi iktar kif dejna ngħidu mill-bidu tal-istaġun, u naħseb is-sena dik ngħidu l-istess ħaġa, iktar ma jgħaddi żmien, iktar daw it-tip ta' kampjonati qed jiġu aktar segwiti. Ġifieri l-futbol Malti m'għadux idur ma' dak illi jissejjaħ il-Jew Health Premier. Fuq l-Amateur One, ġifieri bażikament
L-ewwel qed nifraħ il-Lertin u l-Ledrin u l-kumplament tas-sapporter ta' Ħatar u ta' Vittorja illi rnexxielhom jiksbu din il-promozzjoni. U ovvjament ħalqormi li wkoll baqgħu fit-tellieqa. Naħseb qegħdin qiegħed nieħu pjaċir Antonello illi m'għadux ikun hemm dak it-tim illi jaħrab. Dejjem qed jibqgħu dawk jiġu tnejn jew timi li dejjem jibqgħu jagħtu challenge. U dik hija naħseb ħaġa qiegħed terġa' tagħti ħajja lil dawn it-tip ta' kampjonati. Ovvjament, issa rigward is-sena d-dieħla tittara ovvjament minn ħajaqa mill-first, minn waqa' mill-first u it-tim istiet li ġew promossi, però naħseb illi ħanerġa' ngħid li jonduħu kellna staġun illi kien minn daqstant interessanti ħafna. Madankollu vera kellna l-bilanċ. Imma qegħdin b'xi mod l-ewwel nett nifirħilkom tar-rebħ tal-kampjonat u wkoll tal-promozzjoni bħalma nifraħ ukoll lil Aldrin u issa Aldrin nitkellmu iktar tard. Qed insemmu l-bilanċ biss intom b'xi mod irnexxielkom taħarbu 19 il-rebħa, 3 dwejjiet, 4 telfiet, 73 gowl favur, l-aqwa attakk, forsi ma kienitx l-aqwa difiża, imma kontu ilkom promossi minn 4 logħbiet qabel il-waqt. X'kienet id-differenza li għenitkom biex taħarbu mill-kumplament tal-avversarji? L-ewwel nett, grazzi tal-istedina, mun sellem it-telespettaturi kollha. U ngħid proset ukoll lill-Aldrin u l-klab kollu tal-Victoria Hospitals tal-promotion tagħhom ukoll. Ifhimni, is-sigriet tagħna ħanejt hekk. Aħna fis-sajf bdejna billi l-ewwel ħaġa li għamilna struttura fil-kumitat u fl-istaff. Aħna konna tim li taqqat l-istaff u l-kumitat ta' 16 persuna fej 12 minnhom kollha minn ħattart, kollha u l-bqija l-oħra jew labna ma' ħattart, jew coaches għal iktar minn 30 sena ġraħna kollha ħdimna minn qalbna, ħadd ma ħadem għal flus minna. Naħseb 3 kwartana kollha volontiera, ġifieri dik kienet l-ewwel sigriet. It-tieni sigriet li għamilna bħala staff rajna x'qed jagħmlu tmiet tal-first u għadna nagħmlu bħalhom. Kellna coach, ġiex assistant coaches, goalkeepers coach, ġiex team managers, ġiet kit managers. Ġifieri aħna konna armati wkoll minn dak l-aspett u dik kienet xi ħaġa li għenet biex kellna seta' professjonali. Barra minn hekk, rigward il-players li ġibna, dejjem rajna li għandna players mal-valuri tagħna, għamilna l-homework tagħna sew. Kif ukoll il-players li ġibna konna nafu x'qed nagħmlu bihom. Kellna mix tajba ta' bej players ta' esperjenza, kif ukoll mix tajba ta' players li ilhom magħna, players li telgħu minn nursery tagħna u anke żgħażagħ tajbin li għadhom kemm qawżu l-minors. Il-coach ifimni ma ndeqx ngħid għandna coach ġenju nħoss huwa minn ħattart tifhem minn ħattart u jaħdem għal jgħid coach magħna xi ħobb it-tim u jħobb ir-raħal għal ebda raġuni oħra ġifieri. U mill-ewwel nħoss li tkellem daqsxejn tattiku Malta kulħadd ossessjonat bi 3-5-2. Li jiena l-opinjoni personali tiegħi l-ebda tim hu kapaċi jilagħba 3-5-2, opinjoni personali tiegħi minħabba wingbacks jekk tara tżommu mal-Inter fis-60 minute biddilhom it-tnejn huma normalment għax jgħu li tirrekedi ħafna u naħseb Malta m'hawnx min kapaċi jagħmilha. Opinjoni tiegħi aħna nilagħbu bil-sistema attacking football, konna nafu ħanaqraw il-goals, però konna nafu li niskorjaw dejjem. Naħseb ir-riżultati li kellna dis-sena ma ħolqor ġejna 7-4. Kellna l-lob dejjem skorjna 3. 5 kienu komuni għalina, konna nafu li b'xi mod ħaniskorjaw dejjem, konna nafu li għan riskju li ħanaqraw il-goal, però konna nafu li il-riskju huwa worth it li nieħdu. Ovvjament il-qatna l-barranin, naħseb dik kienet pass importanti biex il-bana l-kampjonat, naħseb Precious skurja 32 gol fil-lig, TJ skurja 10 goals u naħseb għandu xi 20 assist. Ġifieri dik kienet wkoll, il-coach adatta s-sistema għalihom biex dawn ma jinżlux jiddefendu, naħalluhom hemmhekk dejjem 1v1 ma' plejer Malti, u nħossu li 1v1 ma' Malti il-ġirja ma jilaħħaq magħhom qatt. Is-suċċess ifhimni dejjem kienet laqda, aħna kull nhar ta' tnejn nagħmlu ikla għall-players. Għandna president tal-ġen ilu hemm naħseb iddedika ħajtu kollha għall-klabb, ġifieri ħdimna lih ukoll.
u ħadem għalina nħossu li aħna kollha xi darba jew oħra dal-President tagħna kulħadd jaf nozza li ikkowċjana. Ġifieri jien eżempju kelli ħafajf kien coach tiegħi min kellu 10 il-kulħadd. Ġifieri aħna konna literalment familja kuljum hemmhekk, naqattaw 4 hours kuljum weekends hemmhekk il-premises tagħna. Ħdimna wkoll fil-premises fis-sajf għamilna pool il-players fil-klabb, badna niksu kull mem compression boots, forsi għal ħadd ieħor huma komuni ma jiena dawn ma kienux. Però ddeċidejna li hemm bżonn nagħmlu l-qabża. Meta tkellimna fis-sajf badniex ħajja nitraw bil-fors. Naħseb jekk tara l-budgets li kellna aħna li konna mit-timijiet l-oħra, kulħadd kif qabel il-budgets jitfana f'nofs il-klassifika. Naħseb fis-sajf ħadd ma ħaseb li ħattart ħajkunu hemmhekk. Però ħdimna l-ħattart aħna ħdimna xi nħobbu l-futbol u rnexxielna fim dejjem bqajna nirbħu. Naħseb għamilna staġun l-ewwel għajra l-ġematej fejn ġematej minnhom kien hemm li mqabba l-ewwel. Però mbagħad kienu tilfu protest u tlajna aħna ġena l-ewwel u bqajna dejjem l-ewwel. Fimni, ovvjament kuntent ħafna billi għamilna u naħseb kien ħaqna. Mela, hemm xi punti li xtaqt inkellmek fuqhom, imma ħankun ara l-ewwel kumment ukoll minant il-kollega l-oħra tiegħek. Aldrin, merħba lura fil-Kamra Sportiva, grazzi tal-li attendejt għal-programm tal-lum u bħalma għamilt ma' Ertin ħanamel miegħek ukoll nifraħlek nifraħlkom bħala Victoria Hotspurs tal-promozzjoni doppja li ksibtu għax dan ma rridux ninsew l-sena l-oħra kontu fl-MCR 2, dis-sena kontu fl-MCR 1, promozzjoni illi ġiet fl-aħħar logħba. Sertajt kont preżenti għalija wkoll il-bira. Jiena fil-kastek xtaqt titkellem fuq il-merti ta' grupp li qed ikompli miexi fuq proġett illi s'issa wassal għal ħafna suċċessi. Mela, grazzi tal-li stedetni f'dal programm u nixtieq nsellem il-kollegi tiegħi f'dal programm u s-segwaċi tiegħek ta' dal programm ukoll. Prosit ukoll kbira lil ħattart tas-suċċess li għamlu. Mela, għal mistoqsija tiegħek. Aħna il-vjaġġ tagħna kif jaf kulħadd beda s-sena li għaddiet. Aħna il-klabb kien ġej minn disfatta kbira 3 snin ilu meta konna nilgħu fil-kampjonat Awċi u konna ġejna relegati mill-First Division għal Second Division, però il-President u l-Kumitat dejjem kien joħlom li xi darba naqbdu triq li qbadna l-istaġun li għadda. Ovvjament wara li konna waqajna u tlajna minnu fih ħadna promozzjoni, dakinhar ġie deċiż li aħna nibdew nagħmlu l-pass li nikkompetu fil-kampjonati Maltin. Is-sena l-oħra aħna dħalna f'dal kampjonat fl-Amateur League 2 fejn konna għamilna dak kollu laqal sieħbi ta' ħattart, aħna konna klabb li l-istruttura tiegħu ma kienitx kif inhi llum. Konna sitwazzjoni fejn kollox qisu speċjali għalkemm ma kienx, imma l-istruttura tal-klabb ma kienitx kif inhi llum. Sena l-oħra ħtarna il-coach l-Oliver Spiteri u miegħu ġab in-knowledge u know-how ta' kif għandha tkun struttura professjonali ta' klabb. Mhux qed ngħidlek li għamilna kollox perfett, imma ovvjament Oliver bl-esperjenza kollha li ġor warajh irnexxielu u talab li jkollu ċertu affarijiet kif semma sieħbi ta' ħattart li jkollok il-fiżjo, li jkollok l-aġġeġġi kollha fejn tidħol medical health, ikollok it-trainer tal-goalers, ikollok żewġ kit managers, dawn l-affarijiet aħna ma kenniex. Ovvjament x'inti paraguna dawn l-affarijiet kollha u bdejna il-vjaġġ tagħna sena l-għaddiet b'din l-istruttura aħna konna preparati.
Konna preparati kemm bħala kumitat u ovvjament bħala skwadra. U r-riżultati juri għax kważi ġrejna bil-kampjonat is-sena li għaddiet. Però ġara mis-sena li għaddiet għalaw kif spiċċa l-kampjonat il-kumitat ħass li kellu bżonn isir xi tibdil. Ovvjament konna nafu li ħanitlu f'kampjonat iktar diffiċli, iktar kompetittiv, timijiet iktar armati. U għamilna tibdilit kbar fl-iskwadra. Nista' ngħidlek li mill-iskwadra tas-sena li għaddiet għal din is-sena bdilna 12 il-plejer. U dak wera biċ-ċar kif bdejna l-kampjonat dis-sena. Il-kampjonat bdejnieh b'mod diżastruż, bdejna ħafna telfiet, kellna ovvjament bdejna bil-konfronti diretti mal-iktar timijiet armati, ma' Ħattart, ma' Ħalqormi, ma' San Ġwan, u hemmhekk ġew riżultati negattivi immens li fixlu naqra l-pjan u ġabuna xokjawna x'bdejna ngħidu aħna qegħdin f'mument ħażin ġejna isna bil-kontrakolb. Ovvjament il-coach u l-kumitat ma tajniex qalbna, komplejna naħdmu, irranġajna fejn kellna nirranġaw, speċjalment anke f'Jannar x'inġejna biċ-ċans nirranġaw l-iskwadra u ovvjament b'naqra ħajs u b'naqra lows imma irnexxielna naċivjaw it-tragward li mmirajna għalih. Kif fatlek il-kampjonat minn MHR 1 għal MHR 2 hemm differenzi sostanzjali. Kif beda sieħbi fil-bidu tal-programm, naħseb jiena li qed jiġri huwa da kulħadd jaf li il-Premier Division infaqa bil-plejers barranin u ovvjament il-plejers Maltin ftit qed isibu post fejn jilagħbu. Tajt li il-plejers li jkunu qed jimmiraw biex jilagħbu fil-Premier ħajżu jilagħbu MHR League 1 jew MHR League 2, le, imma ovvjament it trickles down. Għandek il-plejers li jkunu ta' ċertu kwalità ovvjament jeħlu fiċ-Challenge League u dawk li jkunu naqra ta' livell inqas ikomplu niżlin l-isfel. Imma ovvjament qed igawdu t-timijiet li qed jakkwistaw plejers ta' ċertu talent Maltin u bekk il-kompetizzjoni tkompli tikber u il-kampjonati tagħna qed ikunu kumbattuti kif wera sew l-MHR League 1 din is-sena. Jurgen, merħba fuq botta u risposta, naf li forsi mhux il-mument opportun, imma ovvjament napprezzaw il-fatt li aċċettajt min-naħa tiegħek li tattendi għall-programm tagħna tal-lejla. Kontu viċin ħafna li titilgħu, però id-differenza kienet biss 2 punti. Kien huwa x'taħseb li kien jonqos fl-aħħar mill-aħħar? Fejn taħseb illi ħanuża l-kelma immissjajtu u x'irid isir biex fl-istaġun li ġej jirnexxielkom titilgħu possibilment għax ovvjament irridu naraw ukoll it-timijiet kif se jarmaw biex tbattu wkoll ta' diżappunt. L-ewwel ħaġa għandna grazzi tal-istedina u ovvjament nixtieq nifraħ il-kollegi tiegħi l-Ertin u l-Aldrin tas-suċċess tal-klabb tagħhom, jiġifieri nemmen li kif qalu huma kien kampjonat kombattut ħafna u kif tkellimna anke qabel il-programm. Fl-esperjenza dejjem għal-qalmi dawn l-aħħar 4 snin naħseb qatt ma kien hemm kampjonat tal-MHR League 1 li kien daqshekk kombattut u interessanti bejn it-timijiet kollha, jiġifieri kull tim itikloba u qatt ma tista' tgħid x'ħajġri fil-logħbiet li tkun protagonist fihom. Ifhem kif qed tajjeb sfortunatament imissjana l-promotion għal 2 punti, ġifieri meta tkun daqshekk viċin, ovvjament xorta għalkemm nemmen personalment u anke aħna bħala klabb li l-promozzjoni ma tlifniex il-bieraħ fl-aħħar logħba ma tlifniha fil-match days ta' qabel. Xort ovvjament inti tittama u tispjera li ħadd tiġik tajba ma l-futbol nafu kif inhu. Nemmen li waħda mill-ikbar issues li kellna kienet il-konsistenza. Aħna bdejna l-kampjonat minn l-ewwel 3 logħbiet tlifna 2.
li kienu, ironikament aħna l-ewwel 3 logħbiet tagħna kienu mqabba Victoria u Attart, jiġifieri dawk ovvjament inti konna l-ewwel l-iktar 4 timijiet li kienu kif semma anke Ertin kienu dejjem jisu ma tiċċellinġew fit-top spots. U minn dawk it-3 logħbiet aħna tlifna 2, jiġifieri hemmhekk imbagħad saret il-bidla tal-coach fejn daħal magħna Clive Mizzi. Fej ovvjament it-tim mod ħaxeħ differenti wkoll anke tattikament fejn bad nara 10 rebħiet konsekutivi. F'Jannar, jiżu ħabta Jannar, sibna problemi wkoll fl-ħalija l-aħħar ta' Jannar buta fra sibna problemi wkoll fejn tlifna xi players li kienu importanti għalina f'injuries fit-tul li ġifieri spiċċalhom l-istaġun. Ovvjament ċertu players iktar minn players oħra jinħassu għall-element esperjenza. Wieħed minnhom ma nibdaqx insemmih li sassana oħra stiskrietila fil-Premier Malti, Dion Fava, li dan tlifnieh fil-logħba kruċjali fl-ewwel logħba tat-tina kontra l-mqabba. U ġifieri baqa' mweġġa sa issa. Frin nemmen li kien hemm fatturi oħrajn inti li ma ħadniex ukoll l-okkażjoni meta kien hemm weekend partikolari fejn aħna tlifna maħalluqa warajna Victoria ġewdra max-xajra. Fejn inti hemmhekk tlift opportunità tad-deb fejn tirbaħ 6 punti fuq il-Victoria li fl-aħħar mill-aħħar jekk toqgħod qis kienu differenza għall-Victoria li telgħu u aħna li ma tlajniex, jiġifieri ma ċertu riżultati nemmen li kien hemm ċertu partiti li stajna konna aħjar, speċjalment fejn ma skurajni ċertu goals. Ġifieri nemmen li dik kienet fattur ieħor li għalfejn ma rnexxilx niksbu promozzjoni. Fost sena dieħla ovvjament hemm ħafna fatturi li rridu nikkonsidraw kif ħajkun il-format tal-kampjonat, kif it-timijiet kif ħajġi format, l-timijiet li ħajkun hemm. Però nemmen li xi ħaġa li hemm tajba ħal-qormi hija laqda bejnietna anke aħna ġifieri bħala staff bħala kumitat. Nemmen li għalkemm ikollok id-disgwiti tiegħek li ovvjament bħal kull klabb nemmen li hemm maqda bejnietna u sinerġija. Kif qalu tajjeb Aldrin u anke Ertin, fl-aħħar snin il-klabb investa wkoll fuq l-istruttura u fuq l-istaff ukoll jiġifieri għandna setup pjuttost tista' tgħid ta' first hekk mhux ta' Premier League team, jiġifieri ix-xogħol tisir bil-mod, ma jistax isir kollox daqqa ovvjament kif tista' timmaġina. Però nemmen li s-sena d-dieħla ovvjament jekk isir xogħol sewwa fis-sajf f'daw ix-xhur, nemmen li ħal-qormi xorta jerġa' jkun hemmhekk d-darba. U nemmen li iż-żmien tagħna jasol ukoll, jiġifieri klabb bħala ħal-qormi għex il-glorja fil-passat ukoll. U nemmen li bil-mod pass naslu għal dak iż-żmien ukoll. Imma ma naqtawx qalbna kienet ġurnata jibsa l-bieraħ għalina bħala staff, għall-kumitat ovvjament għal-ħin kbir li qattaw u jaħdmu għall-klabb u ovvjament għall-players ukoll li fl-aħħar mill-aħħar huma l-protagonisti fil-ground, jiġifieri nemmen li stajna konna aħjar imma il-futbol daku kien hemm ġixtimiet oħra li kienu aħjar minna. U fl-aħħar mill-aħħar kif jħobb jgħid il-coach tagħna Clive, il-klassifika ma tikdibx, jiġifieri sinjal li ma kellux ikun għalina dis-sena, imma nħarsu l-qoddim fiduċjużi li darba oħra jkunu mislilna wkoll. Mela, argument li laqatna ħafna u nixtaqt li forsi għalkemm ma tantx fadlilna ħin nitkellmu fuqu, għandna żewġ argumenti fil-fatt li nixtiequ forsi niftħu ftit. Resqu Ertin, però nixtieq naqra li iktar Ertin u Aldrin forsi jistgħu jelaboraw naqra fuqu l-element lokali fis-sens ta' Ertin pereżempju għalilna kien nukleu tat-tim ġi mill-lokal minn Ħattart. Fil-każ ta' Aldrin jiena naf ukoll illi Victoria Hotspurs għandhom ħafna players għawċin. Ormi minix nistaqrib daqshekk familjari mas-setup, però nimmaġina li Kien kumitat eżatt huwa tal-post eċċettu għal xi ġiex persuni, però anke players dis-sena kellna anke madwar 4-5 players li apparti ovvjament iż-żgħar li anke ġew inklużi
matul l-istaġun li huma minħal-qormi wkoll. Tajjeb wisq. Kemm huwa importanti li dan l-element ukoll jgħin biex it-tim rispettivi tagħkom ikunu aktar b'saħħitkom. Ibnet jgħid inhu mbagħad nieħu round mal-Erbnat, Aldrin u Jurgen qabel ma mbagħad mmorru għall-aħħar kumment mingħand Joseph. Aldrin jidher għandu xi problema teknika inqata' mela Ertin ibnet. Jena naħseb kienet il-punt kruċjali tagħna biex sirna champions. Xtaqt nirmarka dan kien aħna klabb relativament żgħir għaliex dan kien l-ogħla onur li qatt kiseb il-klabb tagħna. Champions ta' Second Division, ġifieri. Ġuralina huwa moment kburi ħafna, proud bih immens. Li kolħadd minn ħadd tifhimni jenitna ħafna u li kif ħanerġa' ngħidha ħadd ma ġie għall-flus, kważi kollha volontiera jekk kien hemm bżonn nixtru xi ħaġa u ma kien il-klabb ma kellux fondi ħriġnija bejnietna, saret ħafna drabi, kulħadd ħadem il-qalb. Dejjem rajna x'taħjar għall-klabb. Bażikament il-ħidma tagħna kienet biex nollu sem il-klabb, nollu sem ir-raħal. Ġibna nies lura magħna li kienu nqatgħu mill-klabb. Is-supporters naħseb ovvjament fil-tajjeb kulħadd jiġi, però konna nimlew il-ground jirnexxielna. Kienet il-punt kruċjali li aħna ħdimna xulxin, ma kien hemm batti bekk kienu mill-inqas għax kulħadd kien jaf l-rwol tiegħu, kulħadd irrispetta l-rwol ta' xulxin, kulħadd irrispetta meta xi ħadd jieħu deċiżjoni jibsa, kulħadd irrispetta jekk eżempju jiena ressaqt plejer, kulħadd kien jaf li forsi xi għandi ċerti ta' nagħmel iktar lob. Kulħadd irrispetta d-deċiżjonijiet tal-coach, kulħadd kien jaf ir-rwol tiegħu, kulħadd kien jaf li l-rwol li qed jagħmel il-persuna qed jagħmilha għall-aħjar ġid u d-deċiżjoni sajt qed tagħmilha għall-ġid tal-klabb. Allura jisna dejjem konna nafdaw il-xulxin bejnina magħluqa u dejjem mexxin jekk kien hemm bżonn xi ħaġa li għandha bżonn issir dejjem saret mill-ewwel. Da aħna ma kellniex vejo, ma kellniex compression boots, ma kellniex pool equipment, ma kellna xejn. Lastik kienhom kisrin, l-lastik tal-delivery side ma kellniex. Sponsors kun ma kellna tnej. Ġifieri għamilna qabża kbira f'3 xhur għax da bdejna naħdmu f'April, għamilna 3 xhur Mejju u Ġunju mbagħad nofs Lulju l-aħħar bda Lulju jibda l-pre-season. Ġifieri kienet is-sinerġija ta' bejnietna kienet kruċjali u rridu nkomplu nibnu fuqha. Ovvjament hemm affarijiet jistgħu nagħmlu aħjar li jridu jimprovjaw bil-fors għax issa tlajna skaluna fil-First Division u m'aħniex biħsiebna li mmorru First Division biex naqgħu mill-ewwel jew biex noqogħdu imbagħtu. Ovvjament ma tistax tiġri, però ħanagħmlu l-aħjar milli nistgħu bis-sinerġija li għandna u dejjem bil-budget tagħna li nagħmlu nagħtu s-suċċess li jixraq ir-raħal tagħna u l-klabb tagħna. Jurgen. Le, biex inkompli ma l-qed jgħid Ertin, ovvjament, aħna bħala klabb dak il-proċess għaddejna minnu u għadna għaddejjem minnu, ġifieri klabb ta' Ħalqormi speċjalment meta daħlet l-amministrazzjoni mmexxija minn Redino u minn Robert fl-5 snin ilu qabel ġejna aħna wkoll għaddew minn ċertu element ta' tranzizzjoni firri nemmen li klabs Maltin għataw minnhom li għadhom tibgħatu minn dit tip ta' tranzizzjoni u li ovvjament bażmien forsi anke bl-għajnuna ta' sponsors u l-volontiera li tkun hawn fil-klabs iwasslu għal riżultati aħjar. Bħala klabb kif kont ngħid għaddejna minn dik it-tranzizzjoni dis-sena għamilna pass il qudiem anke in terms ta' tip ta' players li attirajna u l-mod kif ħdimna. Però sfortunatament ma kienx biżżejjed, jiġifieri xorta nemmen li hemm it-tajjeb fl-istaġun, xorta nemmen li kien hemm element żagħżugħ li pparteċipa u li lab ma' Ħalqormi. Nsemmi lil Jayden Borġ li dak kien it-tielet staġun tiegħu mal-kbar fl-età ta' 18-il sena. U players oħrajn li anke ddebuttaw dis-sena mill-minors lejn l-aħħar ukoll. L-element lokali għalkemm fil-lig tagħna il-barranin kif semma Ertin jagħmlu differenza u l-tolqot il-barranin hija xi ħaġa importanti ħafna. L-element Malti qed isir importanti wkoll il għaliex huwa tajjeb li jkollok Italjan jgħidu l-zoccolo duro, l-qoxxa li jew l-ispina tat-tim
ċertu Maltin ta' livell, ċertu Maltin ta' karattru tajjeb li ovvjament ikkopru jsegwu l-valur tal-klab tagħna, ġifieri nemmen li the right mix huwa dejjem importanti daw taraħħa fi klabs barranin, fi klabs kbar li jfittxu l-element ta' esperjenza u l-element żagħżugħ, ġifieri nemmen li l-kampjonat tagħna dis-sena kif kont ngħidu kien wieħed kompetittiv ħafna u nemmen li s-sena d-dieħla jerġa' jkun l-istess, li ħajkollok timiet bħal Isla, timiet bħal Imqabba, timiet bħal Ħallija, timiet bħal San Ġwan li Ma dejjem rridux- jagħtu global kulħadd, ġifieri Ma rridux Nemmen li insemmu għanċi- wkoll Jurgen, ir-rimonta kbira li għamlu Sengli Athletic ir-remont mhux hekk, ġifieri u qed nemmen insemmi anki għal fatt li ġejt inġustament ikkritikat illi ma Mhm. kontx qed insemmiha b'mod regolari li jiena nħoss li kienet kritika inġusta il għaliex aħna ovvjament irridu wkoll nagħtu spazju lil kulħadd imbagħad jiddependi r-riżultati li jkun hemm. Le, li jisla minn jannar lem l-akkwisti li għamlu u l-mod kif anka tibdil tal-coach. Eżattu. Nemmen li ħadu spin tal-qoddim u għalek nemmen li personalment, ovvjament, tara ħafna affarijiet, sa' għax għadna f'Mejju issa. Nemmen li s-sena diħla jkun għed minn dawk it-timijiet li ħajkun jgħat jiċċellenġi għal-promozzjoni fin għandek l-Isla, għandek l-Imqabba, għandek Ħallija li fl-axar mill-ħar spiċċaw ir-raba dis-sena wkoll. Veri għandek Karkara u Dingli li telaw mit-third division. Timiet bħal San Ġwan li dis-sena forsi għal-kontrarju ta' snin oħra forsi kienu daqsxejn. Jurgen, jiena naħseb dal-istat li ġil-kampjonat, ovvjament kulħadd ħemmel il-pass li jmiss biex jitla lura naħseb diffiċli biex ngħidu dawk li ħajkunu hemm, ġifier baska ma tistax tgħid minn ħajkun hemm. 100%, infatti U ma tista' tarmel ħadd. Mux hekk dis-sena infatti jiena fl-ewwel kumment tiegħi dak kien spiċċa żmien li fis-snin li għaddew kien ikollok timijiet li inti tinżel kontrihom u tgħid isma' għandek 3 punti llum. Taf kif għaliex il-livell tagħhom ikun ħafna iktar differenti minn timijiet oħrajn. Firri dak iż-żmien hemm li spiċċaw u għalhekk il-kampjonat tiġi iktar interessanti u qed tiġi iktar sabiħ u iktar segwit. Jiena Kif qed ngħidu onestament għandek timijiet li jibqgħu għaddejjin u jibqgħu jtu kloba sal-aħħar. Jiena Antonello naħseb illi Ertin u l-ħabib tagħna tal-Victoria Hospers semmew ħafna u anka Jurgen ukoll naħseb daw it-timijiet biex ikkompetew semmew ħafna punti illi huma tajbi u naħseb kienu valid biex waslu ma' riżultat, speċjalment ta' Ertin illi huma champions. Nerġa' nawgura li u x-Saraċini jgħidulkom Ertin. Nerġa' nawgura li s-Saraċini Iva, kollha Saraċini. u naħseb Ertin naħseb punt li naħseb insejt issemmi hija illi il-bidliet kollha li għamiltu naħseb bħala kumitat irnexxilkom iżommu l-għaqda fit-tim. Naħseb u xejn biex. Bħala bidliet ta' players, in-nuklju ta' sena żammejnieh, jiġifieri kull player li rridna nżommu baqa' magħna. U ġibna players lura li kienu ma' snin qabel. Jiġu l-ambjent ta' kull dejjem baqa' hemm. Il-players li ġibna ġodda kienu ġiex Mela, barranin. ħan interrompi ftit il-diskussjoni. Ordri qed tismana? Iva. Tajjeb ħafna. Mela, konna qegħdin nitkellmu fuq l-argument tal-element lokali, ma nafx jekk tistax issegwi permezz tal-Facebook diskussjoni u mbagħad tkellimna permezz tal-WhatsApp call. F'dal-5 minuti li fadlilna. Tistgħu tkomplu Joseph u Ertin. Ekku, Ertin, is-sena l-oħra kellkom il-coach, il-Levan Falzon u xek. Ivan Zammit. Evan Zammi, skużani, jew inkella kif nafu aħna tal-belt is-sej. U dis-sena kellkom il-Daniela Ġus mill-sejjer żball. Iva. X'qabża rajtu bejn id-difensa tat-tattika, ġifieri Evan Zammit forsi kien parti mill-problema li t-tim ma kienx qed ilħaq l-għanijiet tiegħu. Le għaxxej, Ivan Zammit m'għandi l-ebda kelma ħażina xi ngħid anzi. Naħseb il-saħna kellna wkoll tim tajjeb, però kisruna daqsxejn l-injuries. Kellna Barran jagħmel il-cruciate f'Jannar, kellna ħafna injuries fejn spiċċajna l-aħħar fit-top 6 spiċċajna ġieli kellna 13 player, 14 player available, ġieli anke inqas. Darba konna 12 biss. Ifhimni, Ivan Zammit naħseb il-lob differenza kbira l-lob rajna kif qed. Il-coach tagħna jilgħab ħafna attacking football. Però nħoss li kieku s-sena l-oħra kellna l-Barranin li kellna dis-sena konna nkunu hemmhekk ukoll għax ma' coach Ivan Zammit dejjem batejna biex niskurjaw u tipo dejjem konna naslu
Però mbagħad għandek ukoll l-effett li l-coach tagħna mela l-attakkanti tagħna bil-konfidenza tom il-libertà u nsemmi eżempju Nicolas Schembri, il-bomber ilu magħna issa naħseb 6 snin fejn is-sena oħra fil-lig skorja 3 goals jew 2, dis-sena skorja 18 u 17 minn ix-ċerlament. Ġifieri turik differenza forsi kemm coach jista' jagħti konfidenza lill-plejer, l-attacking football forsi kienet is-sistema aktar adattata għal ċerta players li kellna, però ovvjament fuq il-coach Van Zammit għandi rispett kbir huwa coach tajjeb ħafna nħoss li ma' Ħallija għamel biċċa xogħol kbira għaliex jekk tara Ħallija li kellhom ħażin kien il-bidu fej naħseb fl-ewwel 5 logħbiet dejjem kellhom red card kull logħba u ġieli anke 2. Kellhom ħafna injuries ukoll u kellhom l-issue tal-barranin fejn għamlu nofs ta' ġun barrani wieħed kien barrani tajjeb ħafna kien Ross, però mbagħad dan waqaf ukoll f'Jannar għax kellu xi problemi personali. Ġifieri naħseb Ħallija badnija fuq Van Zammit, naħseb li kellhom iktar luck lejhom setgħu għamlu iktar ħoss. Nħoss li kif qal Jurgen is-sena d-dieħla ħajkunu hemmhekk żgur. Ħallija għad ninsewx huwa kien tim stabilit fil-first, kien ilu naħseb fil-first żmien twil u tal-Premier ukoll. Ġifieri naħseb li qegħdin fis-second division għalihom jidaq xejn disfatta. Però ċert li ħajamlu minn kollox biex jippruvaw jieħdu l-promotion. Mela, Olden, ma nafx inti x'qed tisma' lil Joseph illi għandu Iva tisimgħu. għandu domanda lik. Joseph, fidejk biex tagħmel l-aħħar domanda l-Olden qabel ma mmorru reklam jekk jogħġbok. Ekku, mela, nawgur ovvjament it-Timawċi li għadu kemm tela. F'daw is-sentej ilhom jilagħbu għax ovvjament kull rispett li kulħadd jiġifieri il-Kawċi mhux qed mhux kompetittiv, però mhux kif taqbad tgħid m'hemmx ċertu livelli hemm fil-kampjonati Maltin. F'daw is-sentej li ilhom x'kambjamenti saru fit-tim u fejn jixtiequ jaslu fil-kampjonati Maltin. Mela, minna ħatana, ovvjament kifat fil-bidu, il-bidla kbira li kien hemm mill-kampjonat Awċi għal kampjonat Malti, ovvjament huwa ġeneralment il-competition li konna tinsibu. Hemm it-timijiet Maltin illum il-ġurnata hemm l-avversarji li konna qed niffaċċjaw jilagħbu stil differenti it-timijiet Maltin huma differenti ħafna minn kif jintlab il-futbol pawders. Aħna ħanispiċċa bil-biċċa aħħarija tal-mistoqsija. Aħna lantana ovvjament huwa li dejjem nimxu qudiem fil-kampjonat Malti. Issa, ovvjament aħna ġejjin, aħna tim minn provinċja, tim żgħir, l-ambizzjoni tagħna hija li nimxu qudiem, però ovvjament rridu nżommu saqajna mal-art. Il-futbol fil-Challenge League huwa futbol differenti, huwa futbol iktar organizzat, huwa futbol iktar diffiċli. Ovvjament meta nitkellmu fuq budgets, fuq flus, il-budgets huma differenti mill-budgets li qegħdin naħdmu bihom illum. Ġifieri rridu nkunu kawti, rridu nkunu iżjed organizzati biex l-esperjenza tagħna fiċ-Challenge League tkun esperjenza fit-tul, mhux esperjenza li nitilgħu u nispiċċaw naqgħu mill-ewwel. Irridu naħdmu bil-għaqal, rridu naħdmu tajjeb fuq l-akkwisti li l-ġodda biex insaħħu l-iskwadra tagħna u nittamaw li din l-esperjenza tagħna fil-kampjonati Maltin tkompli sejra l-qudiem u tkun esperjenza kbira għal players speċjalment Awċin li jkunu jilagħbu magħna li aħna qed nofru din l-esperjenza ta' futbol fil-kampjonat Malti. Mela, Aldrin, grazzi lilek tal-intervent tiegħek. Grazzi wkoll il-Ertin u l-Jurgen, grazzi wkoll lilek Joseph tal-intervent tiegħek. Ħammorru l-qafasira ta' reklam jibqgħu magħna għaliex fit-tieni parti tal-programm mbagħad se nkunu qegħdin niddiskutu l-logħba bejn Manchester United u Liverpool għal daqstant ma' panel differenti. Ibqgħu magħna dalwaqt inkunu magħkom u għalissa inħeġġixkom biex ukoll tisimgħu il-pariri tekniċi tal-sponsors tagħna u tużaw ukoll is-servizzi li qegħdin joffrulna. Dalwaqt magħkom.
l-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Stand by ħanibdew. Merħba lura fit-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa mill-futbol lokali ħammorru għal futbol internazzjonali. Ovvjament niskuża ruħi jekk forsi kellna xi problemi ta' konnessjoni ma' Aldrin Kassar fl-aħħar parti l-ewwel biċċa tal-diskussjoni, sfortunatament ma' problemi li jmorru lil mill-kontroll tagħna li nkunu live għal dastant ippruvajna nagħmlu l-aħjar li nistgħu biex insolvu l-affarijiet u qed jittama li fil-futur ukoll anki aħna li maħniex infallibbli nitalmu mill-iżbalji tagħna biex dejjem nkunu nistgħu noffru prodott aħjar lilkom illi segwu l-paġna tagħna. Ovvjament issa jekk kun bżonn isir xi editing għall-programm ta' dan il-programm fuq il-verżjoni ta' YouTube u mbagħad dika ssir iżjed tard. It-tieni parti tal-programm Manchester United Liverpool, rabta ta' Manchester United bl-iskor ta' 3-2 u magħna qabel xejn nsellem lil Roberto De Bricat, il-membru ieħor tal-Kamra Sportiva li issa ma jilna f'dan il-vjaġġ għal dawn l-aħħar 9 xhur u għandna magħna il-President tal-Manchester United Supporters Club Malta, Joseph Tedesco, u partitarju ta' Liverpool, Norman Boħaġar, li nixtieq nirringrazzja tal-lejla u ġobhom jingħaqdu magħna għal dan il-programm. Roberto, kellna konfront interessanti l-bieraħ. Nsellimlek Antonello, nsellem il-mistednin u dawk kollha li seguna bħal ta' kull ġimgħa. Hija
Kienet logħba interessanti ħafna, ovvjament logħba bejn żewġ rivali eterni li naħseb anke jekk ma jkun hemm l-ebda skok fil-klassifika xorta waħda ikun hemm motivazzjoni biex ovvjament jagħtu l-100% tagħhom f'logħbiet bħal dawn. Kienet logħba kif qed inti interessanti, logħba taqtih il-qalb jew in-nifs, ngħid sejħilha li trid. Però finalment ovvjament Manchester United ħarġu rebbieħa u pratikament għamlu ċert minn post fil-UEFA Champions League fl-istaġun li għadda, sorry li ġej, fil-waqt li komplu l-istaġun negattiv minnaħa ta' Champions renjanti Liverpool li ovvjament nimmaġina kif jintenda l-istaġun ħajkun hemm diskussjonijiet dwar ħajkun il-futur partikolarment tal-manager Arne Slot għall-istaġun li jmiss. Mela, ħalli nħu l-ewwel kumment ġenerali minn ħatakom fuq il-logħba ġew Normin u mbagħad nibdew deħlin fit-temi fiktar dettall. Ġew, intom kontu ħobb, allura nitolbok tixel il-mikrofon. Nagħtu ċans il-President jitkellem l-ewwel. Over at the bar. L-ewwel irid nagħmel mute biex nitkellem mhux hekk. Nsellem lek Antonello, grazzi tal-istedina, nsellem il-Roberto u l-Norman, nsellem il-semmija tal-program tagħkom. Naħseb l-iktar ħaġa importanti għas-supporters tal-United tal-weekend kienet il-kwalifikazzjoni għal-UEFA Champions League li fil-bidu tal-istaġun għalmenu fl-ewwel xhur beda jidher tragward kważi impossibbli, però il-fatt li ntlaħaq with 3 games to go kif jgħidu bl-Ingliż pjuttost intlaħaq iktar kmieni milli kien żgur bistenni. Ovvjament meta tilħqu terbaħ kontra ir-rivali tagħna Liverpool dejjem ikun hemm dik daqsxejn pjaċir iktar mis-soltu. Ovvjament anke minħabba l-fatt li rnexxilna nagħmlu d-double this season u wieħed iżomm moħħu l-kuntest illi f'daw l-aħħar snin sofrejna ħafna tlifi kontra l-Liverpool, allura kienet daqsxejn ta' remonta li ovvjament is-supporters tal-United dal-għodu kollha qamu bit-bissim u ħafna posts fuq il-Facebook wieħed jistennija sewwa. Norman. Le, fem, l-ewwel nirringrazzjak Antonello tal-istedina. Programmi veru interessanti u nieħu peġin insegwihom. Kif għedtu l-ewwel kienet logħba interessanti, Liverpool United hija dejjem ibbiljata bħala l-logħba tal-istaġun fl-Ingilterra, kemm meta nilagħbu f'Anfield kif ukoll meta nilagħbu fuq Old Trafford. Ma naħsebx li l-logħba l-bieraħ it stood up to that name. Nkun ċar, bla dubju naħseb l-aħjar tim rebaħ, ġifieri, konna tnejn xejn minn taħt ġibnihom draw, imma naħseb ġibnihom draw b'żewġ regali, ġifieri, speċjalment it-tieni gowl. Imma ifhem overall, ovvjament diżappuntat bil-outcome tal-istaġun issa. Għandna ċans tajjeb ħafna nikkwalifikaw għax-Champions League għax Liverpool u United huma żewġ timjiet kbar u qast immaġina ma jkunux fil-Champions League għalmenu fl-Ewropa ħanejdu hekk. Imma ifhimni overall kien staġun ta' tranzizzjoni u naħseb se jkun hemm xi ċaqli. Jiena wieħed minn dawk li ma nemmenx li ħajneħħu lill-Arne Slot. Biss kif dejjem ngħid jien xi kienet jiġi wara l-kwinti ħadd ma jkun jaf ġifieri. Imma kienet logħba interessanti, imma nerġa' ngħid ma naħsibx li laħqet il-livell li wieħed kien jistenna f'logħba bħal dik. Ma kienx hemm definittivament l-aggressività li jkun hemm is-soltu f'dawn il-logħbiet. Jista' jkun ukoll għaliex ta' min isemmi li wieħed l-objettiv tiegħu kien diġà leħqu l-ieħor l-oħrajn għalkemm id-distak u dak li huma jiena fil-fema tiegħi qed nara diffiċli li Liverpool ifallu
il-post fil-UEFA Champions League. Però Joe, din kienet l-ewwel dopjetta fuq l-akbar rivali tagħkom wara 10 staġuni. Għandna nqisu da suċċess bħala iċ-ċirasa fuq il-kejk ta' staġun illi rridu nqisuh bħala staġun suċċess anke minħabba l-fatt li rritornajtu lura fil-UEFA Champions League. Jiena personalment inħoss illi ċirasa fuq il-kejk li rajna f'dan l-istaġun ma kienx biss għax għamilna doppjetta fuq il-Liverpool, però jiena inħares lejn aspetti li f'daw l-aħħar snin kemm taħt Ten Hag, kemm taħt Amorim, meta t-tim kien ikun minn fuq u jintlaħaq tnejn xejn minn fuq u ġibu draw, normalment il-United dejjem kienu jitilfu l-logħba. Rajna mal-Arsenal away dal-istaġun, ma saritx, meta ġabu draw l-Arsenal United kienu kapaċi jsibu l-gol tar-rebħa u l-bieraħ ġiex goals li kapaċi jiddemoralizzaw, rajnijom kemm il-darba żbalji tonana fl-aħħar staġuni li jiddemoralizzawk, imma l-bieraħ anka rajna żball l-ewwel żball tal-goalkeeper Lamens kemm ilu li sar goalkeeper tal-United wara 29 logħba, dak kien l-ewwel żball li għamel. Flok iddemoralizza t-tim it-tim irnexxielu iġib ir-rebħa li tant kienet mixtieqa. Għalfejn, għax naħseb għalkemm jiena kif taf inti Antonello għad nisallum fen ta' Amorim, però il-veritaj li Michael Carrick bit-tim u bil-coaches li għandhom dawrin miegħu għax importanti ħafna li ngħidu li ma' Carrick hemm nies bħal Steve Holland illi huwa wieħed mill-iktar coaches highly rated li hawn fil-futbol nista' ngħid mondjali. Irnexxilhom jagħmlu dawk li coaches bħala Amorim u Ten Hag ma rnexxilhomx jagħmlu, irnexxilhom ġabu il-players jilagħbu għal xulxin. Hekk dak li rnexxielu jagħmel Carrick. Ovvjament irnexxielu jisfruttaw il-players li kellna jekk tara r-roża li hemm bħalissa, Amorim għamel ħafna xogħol biex neħħa ħafna mill-players li ma kinux tal-kalibru li jilagħbu bil-flok tal-United, ġab ħafna disċiplina, però minn wara l-kwinti ma kellux il-karizma, ma kienx jaf kif jista' irnexxielu jagħmel dik il-pozzjoni maġika kif jirnexxielu jġib it-tim u l-plejers jilagħbu għal xulxin. U naħseb rajna del kambjament u nattribwixxi dal-progress li rajna f'dawn l-4 xhur kemm għal know-how tattiku kbir li għandu Steve Holland u anke l-fatt li għandek il-Carrick li rnexxielu mhux biss fuq il-pitch, imma anke off the pitch għax he is very, very professional, raġa ġab lura il-United l-iktar qrib lejn il-pożizzjonijiet li jixrilhom. U laqbadnija fuq Carrick, ħankompluha fuq Carrick u anki ħandaħħalna Roberto fid-diskussjoni wkoll. Issa, wara da 3 logħbiet, United iridu jistaqsu domanda. Jiena nixtieq nisma' tiegħek, iżommu jew le ġew. U mbagħad ħanisma' ta' Roberto qabel ma fuq għadi. Ikun vera unfair mill-klabb jekk ma jżommx it-tim kollu li hemm bħalissa li wassal United dal-istadju. Hemm ħafna smijiet imsemmijin Nagelsmann, Luis Enrique. Ovvjament, meta jkollok klabb bħal United ikollok ħafna spekulazzjoni. Però biex iġġib il-ġaħat u jerġa' jibda kollox mill-ġdid, jien nara li huwa purament suwiċidju fl-opinjoni tiegħi at this stage. Ġifieri, now United have to gamble, tawħi ċans, ħadu, wassalhom fejn kien it-tragward oriġinali tal-istaġun. U naħseb il-fokus tal-United iktar milli jaraw li ma manager ġdid ħajġibu flok Carrick għandu jkun biex iġibu dawk il-players li hemm bżonn biex issa jerġa' jkollna skwadra li kapaċi tikkompeti kemm fil-kampjonat Ingliż u kemm fil-Champions League ma' kompetizzjonijiet oħrajn. Roberto. Jiena naħseb li he proved himself. Minn staġun ieħor diżappuntanti rnexxielu jdawwar ir-rotta. Ovvjament laħaq l-objettiv minimu li sta jilħaq. Ġifieri naħseb jiena
ħaqqu li jingħata ċans li jmexxi ovvjament il-klabb b'mod permanenti. Wieħed ovvjament irid jara issa jekk jingħata kuntratt permanenti kif ħajsvolġu l-affarijiet, però naħseb li fid-darbtej li jingħata responsabilità li jmexxi l-United dejjem ġab riżultati sodisfaċenti. Ovvjament il-gambling li sar mill-United fl-aħħar snin li jippruvaw ħafna managers ma tantx ħalla l-frott mixtieq. Allora naħseb li d-darba United għandhom imorru għal kif jgħidu Taljani użato sikuro u ovvjament Carrick ikun jista' wkoll jippjana l-iskwadra tiegħu għall-istaġun li ġej b'aktar tranquillità u aktar ħin u ovvjament wieħed jistenna li r-riżultati pożittivi jibqgħu ġejjin. Il-fatt li jaf l-ambjent tejn minkejja anke il-fatt li jiena personali issa rridu naraw għandu tkun qiegħed tilab Champions League kampjonat biss u issa qed tidħol il-Champions League hemm naqra element fil-fema tiegħi xorta ta' riskju, però jekk fil-fatija jiena li fil-fatija waħda mill-ikbar question marks se jkollna das-sajf jekk United jikkonfermawx lil Carrick jew le Norman minnaħa tagħkom. Għax ishom il-partitarji huma naqra mdejjin fuq mdejjin fejn jidħol slot. Ifhem, kif qedtilkom l-ewwel, kien staġun ta' tranzizzjoni. L-istaġun li ieħor kif jaf kulħadd. Irbaħna l-lig bl-istess skwadra li kellu Klopp, l-uniku żieda li kien hemm kienet ta' Chiesa li bażikament ma tantx lab Klopp. Jien dejjem ngħid ma sħabi dejjem nġib l-argument li Klopp ma rnexxielux jirbaħ il-lig b'dik l-iskwadra imma Slot irnexxielu. Dan l-istaġun ma kien hemm ebda dubju fl-opinjoni tiegħi illi rrid jagħmel it-timbru tiegħu Slot wara s-suċċess tal-istaġun ieħor. Naħseb illi wara players illi ma naħsebx li kienu favoriti għall-aħħar għalih u naħseb l-ikbar żball li għamlu kien meta neħħew il-Diaz l-aħħar ranih mal-Bayern ġifieri jibrilla logħba wara l-oħra. Biss iridu ngħidu wkoll li saru għandna ħafna injuries li ma tantx ġenu, ma nħobbx nġib l-iskuża tal-injuries ta' ġifieri m'iniex dak it-tip ta' bniedem huwa imma titqis li għall-logħba tal-bieraħ il-front line kollha tal-Liverpool Salah, Isaac u Ekatike kollha injured u meta titkellem Ekatike li huwa top scorer tagħna dan l-istaġun u naħseb li mill-players ġodda li ġew kien l-aħjar player. Laqas ġifieri he's out for the rest of the season u laqas għal World Cup sfortunatament. Ifhem, jiena kif qed l-ewwel m'iniex dak it-tip ta' bniedem li ngħid slot barra definittivament. Jiena nħoss li għal fatt li rebaħ il-lig l-istaġun ieħor ħaqhom ituh ċans ieħor staġun li ġej u nemmen li hekk se jiġri ġifieri. Naħseb li kienu ħafna supporters li kienu jgħidu Liverpool ma jixtrux u ma jixtrux, naħseb is-sajf li għadda tawhom ir-risposta. Fl-opinjoni tiegħi mixi li kollu li jagħmlu għalija l-ikbar żball li jagħmlu kien ta' Isaac, għalija ma jiswix dawk il-flus kollha, m'iniex fan bi tiegħu, biss dawn huma opinjonijiet at the end of the day, ġifieri. Imma aspett ieħor li affettwa mhux biss lill-Liverpool imma ħafna timijiet huwa l-kwistjoni tal-VAR. Mhux għandi tidħol fil-kwistjoni l-bieraħ tielet goal tal-United messi l-plejer jew le l-ballum, ifhimni dana ir-riżultat huwa dak li hu. Nerġa' ngħid nħoss li the best team won on the day. Imma l-VAR kellha u dejjem kellha fl-Ingilterra speċjalment aspett negattiv ġifieri. Din li logħba ġieli jdumu 3-4-5 minuti biex jiddeċiedu jekk hux gowl, jekk hux foul jew le, għalija tispiċċa darba dejjem. Ġitna tajba il-bieraħ li għalkemm tlifna mal-United konsolidajna r-raba post għax it-Tottenham rebħu l-Aston Villa ġifieri. Kienna ħafna sorpriżi dan l-istaġun
U naħseb apparti forsi id-disappunt tal-Liverpool, l-ikbar żewġ sorpriżi kienu dawk ta' Chelsea u ta' Tottenham. Is-Tottenham jiġġieldu għedin biex ma jaqgħux u Chelsea il-lejla stess tilfu 3-1 home reġgħu mal-Forest u qegħdin fid-disappost b'ċans li laqas biss jikkwalifikaw għall-Ewropa. Il-champions tad-dinja dawn ġifieri. Ġifieri il-futbol huwa ċiklu. Żgur li Liverpool mhuwiex dak il-klabb pa' Chelsea illi ibidlu l-manager Blood Dodge ġifieri. U ġast biex nsemmi punt fuq il-United u fuq Michael Carrick, jiena nħoss li għall-lavorja ovvjament ma nżommx mal-United imma nsegwi l-futbol Ingliż. Jiena nħoss li għal dak li għamel Carrick sissa ħaqqhom iħalluh ġifieri. U Carrick ġifieri huwa ex-player jaf il-kultura tal-United u meta jkollok manager ta' dak it-tip illi jkun jaf il-kultura, jaf u jħoss il-kobor ta' klabb pal-United. U dejjem iżjed vantaġġ minn managers li jkunu ġejjin speċjalment minn barra l-Ingilterra. Roberto. Jiena ma naħsibx li ma naqbilx ma' Norman, ġibi b'kull rispett kont għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, però ma naħsibx li slot tibqa' hemm, speċjalment issa li hemm Xabi Alonso available. Jiġifieri naħseb dal-istaġun. Mem lebda garanzija, ġifieri hemm ħafna supporters li jridu l-Alonso, mem lebda meta semmew il-slot. Il-maġġoranza tas-supporters taqas kienu jafu minnu slot. Naqblu. Ġie rebaħ il-lig, nerġa' ngħid bl-istess skwadra li ħalla Klopp, il-Klopp issa mhux nikkritika Klopp għax għalija Klopp huwa leġġenda, jiġifieri rebaħ kollox mal-Liverpool, iddispeċini ħafna li telaq, imma nammirah għax huwa bniedem illi għamel dak li għamel għal-Liverpool ġifieri, m'hemm l-ebda dubju, imma fatt jibqa' Naqblu. Però il-lig rebħu darba l-lig ġejna rib diversi drabi, kien hemm il-ħabib tagħna Guardiola, is-City qed jirpu bħalissa mal-Everton, u ma neskludix li anke is-City jerġgħu jirpu l-lig dan l-istaġun, ġifieri. Ġifieri Liverpool mhuwiex dak it-tip ta' klabb li jaqbad u jwarrab u jkeċċi u jbiddel il-managers. M'hemm l-ebda garanzija jiġi Alonso li huwa l-iktar bniedem li jissemma li jien għandi ammirazzjoni kbira lejn Alonso u jiġi Alonso żgur li ħajġi aċċettat bil-kbir mis-supporters tal-Liverpool għal fatt li kien ex-player u għamel dak li għamel, imma m'hemm l-ebda garanzija jiġi Alonso ħajkun suċċess. Dana jiġi Alonso jew any other manager, ovvjament jkun irid jagħmel it-timbru tiegħu. U dak jista' jfisser ħafna tibdil jerġa' u jerġa' jiddistabilizza it-tim. Imma ifhem, dana x'qed ngħidu aħna, nerġa' ngħid u ngħidha din u ndejjaq ħafna nies ngħidha, x'jiġri wara l-kwinti ħadd ma jkun jaf wara kollox. Nisma' l-kumment ta' Roberto. Dak fatt, però jiena l-istaġun li għadda kont wieħed minn dawk li faħħart l-slot għax jiena li jagħmel bravura kbira. Però dan l-istaġun naħseb li tilef il-krettu mhux biss mas-supporters ma naħseb aktar mal-players infushom. Jiena dejjem kont ngħid, meta never change a winning team. Jiena fl-opinjoni tiegħi l-istaġun li għadda slot ħoloq magna kważi perfetta u ma nemminx li kien hemm għalfejn jagħmel dawk l-akkwisti kollha u jonfoq dawk il-miljuni kollha li nefaq. Naqbel. Iktar u iktar meta daw il-players il-maġġoranza assoluta tagħhom ma rendewx dak li kien mistenni minnhom u dik hija parti mill-falliment li għamel slot matul dan l-istaġun. Jiena naħseb li tilef il-fiduċja kemm tas-supporters u kemm tal-players, id-dressing room turik meta jkunu qed jappoġġjaw lill-manager jew le. Anke dal-ħafna tibdil fil-formation daqqa 4-2-3-1, daqqa 4-4-2, daqqa 4-2-2-2, m'hemmx konsistenza. Jiena naħseb li anke hu infixkel bħala manager. Allura naħseb li issa huwa l-mument ideali għal Liverpool li ovvjament they show him the gate u jibdew paġna ġdida b'manager ġdid li ovvjament ħajkollu bażi soda u xi jibda
Però xorta waħda naħseb li jkun hemm xi bidliet li ovvjament il-manager il-ġdid ikun iħoss li għandu jagħmel fl-iskwadra. Però le, jiena li kelli mbassar ngħid li slot his days are counted u r-riżultati li qed iġib ovvjament mhumiex sodisfaċenti u naħseb li anke għall-ambjent tal-Liverpool naħseb ikun aħjar jekk ikun hemm manager ġdid u ovvjament jibdew proġett ġdid. Ta' min ukoll ifakkar li Liverpool bħalissa għandhom 58 punt jinsabu fir-raba' post u tista' tgħid jekk jirbħu l-logħba li jmiss kontra Chelsea. Nistgħu ngħidu li kważi moħħhom mistrieħ minn post fil-UEFA Champions League ta' l-istaġun li ġej. Lura l-logħba jiena xi ħaġa illi xtaqt nagħmel kumment mingħand it-tlieta li intom. X'ġara fil-halftime għaliex United ħanibda bik ġew. Tħaltu 2-0 biss f'5 minuti tliftu l-vantaġġ. Lamens għamel żball kif qed ċentejt int ukoll l-ewwel żball tiegħu matul dan l-istaġun. X'ġara? Nuqqas ta' konċentrazzjoni min-naħa ta' United, forsi ma tisimgħu ta' Norman ukoll Liverpool ħarġu iktar determinati. Li tmur 2-0 minn fuq wara 14 minuta kontra l-Liverpool kienet xi ħaġa li bdiet tixelilna ħafna bozzozz lilna qed niftehmu għandna l-klabb ippakjati bin-nies u tibda tara ċertu aspettattiva u fil-verità il-United tilfu ħafna chances fl-ewwel ħaf. Id-differenza bejn il-United u l-Liverpool fl-opinjoni tiegħi kienet illi minkejja l-Liverpool kellhom ħafna iktar possess fil-logħba mill-United, però iċ-chances illi bdew jikrew il-United kienet ikunu ħafna iktar perikolużi u l-Liverpool kienu mhux qed joħolqu dik il-perikolużità bil-possession kollu li kellhom. Jekk tħares lejn l-istatistika, l-ewwel kwarta tat-tieni ħaf tal-United hija forsi l-ar kwarta fil-partita kollha, ġifieri jekk tħares lejn l-ewwel kwarta qlajna ħafna goals fl-ewwel kwarta, ġifieri wara li t-tim daħal lura mill-mistrieħ. Allura dik hija xi ħaġa li ovvjament il-management bla dubju jrid iħares lejha u jifhem minn fejn tkun ġejja. Żbalji l-ewwel żball ġie ta' Amad li kien għadu kemm dieħel kien prattikament kien għadu ġdid fil-partita u żball u Szoboszlai ħaddu tajjeb ħafna iċ-ċans ġifieri. Kienet baqgħu ħafna xi jagħmel Szoboszlai mal ħall iżball, però xorta inti dak l-iżball tara dak kien l-assist mingħand l-opponent ġie. It-tieni wieħed very unexpected għax tant rajna goalkeeper illi minkejja li m'għandux dik l-esperjenza f'kampjonati kbar, imma tant ġab kalma fid-difiża, tant irnexxielu jkun strumentali biex ġab ċertu stabilità fid-difiża. Li hija nagħmlu kellkom bżonna wara li rajna ġib mal-Inter bħala wieħed mill-aqwa goalers tad-dinja, ġifieri hija enigma għalija sal-lum kif dal-goalkeeper ma rnexxilux bl-ebda mod jagħmel l-ebda impatt biex nifhmu jqagħda enigma ma. Eżatt, u anke bajn ieħor li jiddellu. Rajna il-Henry mur mal-Juventus m'għamilx impatt ġie mal-Arsenal u sar wieħed mill-aqwa players qatt rajna fil-Premier League. Ġifieri dak jibqa' li jagħtejhom paragun li ma tistax tispjegah, fimt? Però kif għadt l-ewwel hu ġie żbalji li għandhom normalment anzi lilna kienu jiddemoralizzawna ħafna qatt ma konna nkunu kapaċi nerġgħu niġu lura wara li insofru rimonta bħal dik u l-bieraħ kompla jintwera l-karattru li nbena f'dan it-tim dawn l-aħħar xhur. Norman. Ngħidlek issew xi konna tnejn minn taħt wara 17 minuta qed naħseb ġejja xi waħda llejla. Xi ġibna draw il-United bla ebda dubju dak il-ħin kienu mifxulin. U kon veru konfidenti li naħseb li ħanamluha. Biss ma wrejniex l-intensità, ma wrejniex l-aggressjoni u laqas leadership ġifieri.
difiża meftuħa, u naħseb illi l-aħjar player fil-ground u ġifieri dan l-istaġun bla dubju fl-opinjoni tiegħi player of the season ta' Liverpool kien Szoboszlai illi għadhom tajjeb, jekk issemmi players bħal McAllister, bħal Gakpo, għalla Borja Skorja, li l-istaġun li jħor kienu jibrillaw dan l-istaġun bil-kem jidru fl-logħba. X'inhi r-raġuni? Min jaf x'inhi r-raġuni. Jista' jkun illi mhumiex qed jikklikkjaw mal-manager kif qal Roberto l-ewwel. Biss naħseb illi kieku Liverpool uraw naqriżjed aggressjoni u intensità, naħseb kien iġibu riżultat aħjar il-biera, għax kif qal Joe dawn l-aħħar staġuni il-United meta kienu wieħed jew anke tnejn minn fuq u t-tim l-oppost iġib id-draw, ħafna drabi kienu jispiċċaw jitilfu l-logħba l-United. Biss il-bieraħ, ovvjament, ċirkostanzi tal-logħba u l-opponent kien min kien. Irda xinu bisibu t-tillet go. Imma dak huwa l-futbol, ġifieri, life goes on. Għamelu l-uniku konsolazzjoni jien minna ħatijaj ngħid li għad għandna ċans tajjeb nitlu fil-Champions League, li ovvjament hija kompetizzjoni importanti ħafna. Roberto. Naħseb li kien hemm bidla fil-halftime ta' Liverpool li minn 4-2-2 qalbu għal 4-2-3-1 u anke l-pressing bida jsir aħjar. U naħseb din ħolqot xi ftit ta' diffikultà lill-United. Ovvjament kienet fattur importanti għar-rimonta li wettqu Liverpool. Però kif qal Norman, ġifieri, ovvjament hemm ċertu cracks li daw il-cracks eventwalment imbagħad dejjem jidhru. Jiena mill-esperjenza tiegħi bħala coach, ovvjament coach li jkun fid-dubju jew infixkel jagħmel ċertu deċiżjonijiet li ovvjament imbagħad jirrivedihom matul il-logħba. Però wieħed jistaqsi li kieku dawk id-deċiżjonijiet ma sarux. Li kieku t-tim beda jilgħab mill-ewwel minuta kif lagħab fit-tieni ħaf. L-affarijiet kienu jkunu differenti. U naħseb li għalhekk l-ewwel semmejt li Slot qisu he lost the plan għax jibda b'xi ħaġa. Dil-4-2-2 dan l-istaġun uża ħafna u mhux dejjem kienet sodisfaċenti. Allura jiena mbagħad nistaqsi mistoqsija. Jekk l-istaġun li għadda dal-coach irnexxielu joħloq magna kważi perfetta. Għalfejn ma komplix jibbaża fuq dik is-sistema u jkompli jibni milli ipprova jbiddel l-aspett tattiku għax ovvjament tefa' pressure fuq u awtomatikament bil-players li jakkwista. Jien naħseb dik kienet waħda ħansejħilek mill-autogoals li jagħmel il-manager Olandiż fis-sajf. Għax jiena dejjem sħaqt u nerġa' nisħaq li Liverpool ma kellhomx bżonn jagħmlu dik il-kampanja akkwisti li jagħmlu. Liverpool kellhom bżonn 2-3 players, forsi jkunu ta' ċertu livell, right, però jekk inti ħloqt magna perfetta, m'għandekx għalfejn tibdel. Jekk tibdel bidliet minimi, mhux bidliet drastiċi bħal Mamer Slot, jiena naħseb li hemmhekk huwa żbalja u ovvjament issa ħajkollu jerfa' responsabbiltà tad-deċiżjonijiet li ħa. Mela xi ftit messaġġ qabel ma nagħlqu għaliex il-ħin dispożizzjoni tagħna sfortunatament. Skada Gabriel Busuttil hemmu l-press u għandna l-Brady Buġejja li qed jgħidilna proset tal-programm u nixtieq ngħid grazzi lil Joe Tedesco u l-kumplament tal-kumitat tax-xogħol siewi li jagħmlu matul is-sena kollha anke f'perjodi diffiċli meta r-riżultati jiġu kontra inħarsu l quddiem. Forsi xi messaġġ għal Brady u Gabriel Joe minn nagħtijek kif ukoll dinna l-aħbarijiet mill-klabb. Sellem il-Gabriel u l-Brady, nejna fhom sew. Aħna ovvjament issa jalaq l-istaġun u tibda l-iskema tal-membership il-ġdida mill-ewwel ta' Ġunju. Nixtieq nagħmel appell is-supporters tal-United nhar is-Sibt ħanilagħbu ma' Sunderland fl-4 ta' wara nofsinhar away, però fil-għaxija fit-8 ta' filgħaxija se nibqgħu miftuħin għaliex hemm il-final tal-FA Youth Cup.
Bħalissa Manchester United għandhom akkademja impressjonanti ħafna minn isegwi il-futbol Academy level f'Ingilterra jafx sewwa x'qed ngħid, hemm talenti kbar, hemm players bħal JJ Gabriel illi forsi bimma samax bih nistidinkom biex tfittxu daqsxejn dwaru, JJ Gabriel għad għandu 15-il sena. Hemm final interessanti ħafna huwa d-darbi ta' Manchester City kontra Manchester United nhar is-sibt fid-9 klabb fit-8 klabb tagħna se jkun miftuħ. Ovvjament saqt nagħmel appell żgħir għadna ftit ilu kemm illonċajna website ġdida fiha ħafna features interessanti anke quizzes, anke virtual tour tas-supporters club tagħna minn qatt ma daħal jista' jidħol fil-website u jarah. Tittajpjaw Google Manchester United Malta titla' l-website tagħna. Tajjeb ferm, mela, grazzi Joe, grazzi Norman u grazzi Roberto ta' l-interventi tagħkom matul dan il-programm, grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna il-Katalan, Ejjabet, Paper Avenue, The Barber Room u Uża Spuso, ħeġġulkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu il-paġna tagħna tkompli tella kontenut mill-iktar interessanti. Nfakkarkom ukoll illi dan il-video minnaw u ftit ieħor ser ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, da tinsax titlu hemm tagħtu subscribe ukoll ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi noħorġu ta' kuljum. Xi ftit avviżi qabel ma nagħlqu il-programm tal-lejla. Għada ikollna sew għada u sew is-sibt u sew il-ħadd ikollna interventi b'mod dirett mill-stadiums fejn ser ikollna l-aħħar battuti tal-Youth Malta Premier League għandna id-decider bejn Action Rainbow u St. Barthin Patrick u mbagħad is-sibt għandna l-Final Four fejn tidħol iċ-Championship Pool u l-ħadd il-relegation pool, żgur għandna logħba bejn ax-xahar u nofs fil-11. Il-ħamis jiena u Roberto nirritornaw lura għal programm Id-Bassir fejn fih nkomplu ntufu għall-professjonijiet tagħna fejn jidħol futbol lokali u futbol internazzjonali. Botta u risposta jirritorna il-ġimgħa d-dieħla, però l-ġimgħa d-dieħla il-pjan u li nkunu nitkellmu fuq suġġett kompletament differenti hekk kif ser nkunu qed nagħmlu l-aħħar programm fejn jidħol dan l-istaġun li jirrigwarda il-Formula 1. Nagħmlu naqra round-up ħafif tal-aħħar 6 ġrijiet 4 Grand Prix u 2 sprints li kellna matul l-ewwel parti ta' staġun. U mbagħad 3 programmi l-oħra li fadlilna nhar it-tlieta 19 ta' Mejju se jkollna programm li jkun interament dedikat il-Youth Malta Premier League. U mbagħad l-aħħar programm ikun nhar il-25 ta' Mejju fejn matulu ser nkunu qegħdin nagħmlu season round-up it-tim kollu ta' Botta u Risposta u xi membri oħra mit-tim tal-Kamra Sportiva fejn jidħol futbol internazzjonali, Premier League u Serie A. Nippruvaw ukoll nistiednu biex jinaqdu magħna ir-rappreżentanti tat-timijiet champions fil-każ tal-Italja nafu li huma l-Inter, fil-każ li tal-Ingilterra għad irridu niskopru mhux Man City jew Arsenal. Bil-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu fejn tidħol Botta u Risposta bħallum ġimgħa jiena Antonello Vela ma tfadilx ngħidilkom ħlief grazzi tal-kontu magħna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.